Fl-ewwel kummenti tiegħu lill-midja minn mindu rritorna mill-vaganza fi Sqallija, il-Prim Ministru Robert Abela kellu jbaxxi rasu għal fatt li x-xogħol fl-Isptar Mater Dei żdied mod qawwi minħabba żieda fin-numru ta' każijiet pożittivi ta' COVID-19. Dan minkejja li sa ftit ilu kien għadu qed jinsissi li s-sitwazzjoni hija taħt kontroll. Hemm żieda ta' xogħol, iva, hemm żieda ta' xogħol. Kif se jkollna? U x-xahar id-dieħel meta jkollok l-influenza staġjonali kif ikollna ta' kull sena, se jkollok żieda fix-xogħol. U fil-waqt li risk assessments li fuqhom kellhom jitneħħew u r-restrizzjonijiet kollha baqgħu qatt ma ġew ippubblikati, Robert Abela ammetta li Malta bil-fors kienet se tirreġistra żieda fil-każijiet ma li bdejna inneħħu il-miżuri u nerġgħu niftħu. Meta fil-popolazzjoni Maltija daħħalt 20,000 ta' turisti, bil-fors kienet xi ħaġa li konna din nantiċipaw għal inti se jkollok żieda fir-rata ta' infezzjonijiet. Li ma qalx il-Prim Ministru u li l-Gvern fetaħ kollox f'daqqa, kontrarju għal pariri tat-tobba u l-esperti mediċi. Intant Robert Abela reġatenna l-istess kliem li qal il-ħadd li għadda fl-intervista tiegħu fuq l-istazzjon Laburista u ċanfar lin-nies għal nuqqas ta' dixxilpina min-naħa tagħhom. Dixxilpina minn kulħadd irid jerfa' il-parti tiegħu. Dixxilpina, id-distanza soċjali mhijiex qed tinżamm biżżejjed. Għal xiex? Għal xiex m'għandniex din id-dixxilpina mill-poplu tagħna folol għal xiex tmur fil-folol. Għalkemm il-Prim Ministru qed ikompli jappella lil pubbliku biex ikun iddixxiplinat u jsegwi il-miżuri kollha ta' mitigazzjoni, mal-ewwel okkażjoni li kellu sabiex ikun hu stess li jagħti eżempju Abela neħħa l-maskra eżatt qabel ma tagħna il-kummenti tiegħu.